Is-Sibt 3 ta' Ottubru jintemm il-proċess biex jinħatar il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li fl-aħħar sigħat il-Kummissjoni Kandidati spjegat li kkunsidrat ir-rapporti ta' due diligence ta' Adrian Delija u Bernard Grech wara li dan il-proċess kien konkluż mill-panel ta' esperti indipendenti li ħatret il-Kummissjoni stess. Dan iwassal għat-tmiem ta' proċess importanti ieħor li se jwassal l-elezzjoni ta' kap tal-partit li se ssir fit-3 ta' Ottubru. Il-proċess li kien beda fil-bidu ta' wissu li għadda qed jitmexxa mill-President tal-Kummissjoni Elettorali Peter Fenech u spjega li l-pass li jmissu li żewġ persuni li brew interess jimlew id-dokumenti neċessarji biex b'mod uffiċjali isiru kandidati. Iż-żewġ kandidati dal-għodu ġabru il-formola fl-ofsinhar, it-tnejn li huma u għalhekk issa huma se jibdew il-proċess biex jiġbru il-firem. Il-Kummissjoni fetħet in-nominazzjonijiet għal din il-kariga b'effett mill-ħadd f'nofsinhar sa mhux aktar tard mill-ġimgħa li ġej f'nofsinhar. In-nominazzjoni trid tkun sekondata minn tal-inqas 3 membri tal-Grupp Parlamentari, 5 membri tal-Kulleġġ Kunsillieri Lokali, 10 membri tal-Kumitat Eżekuttiv, 50 membru tal-Kunsill Ġenerali u 50 tesserat tal-Partit. Peter Fenech spjega l-pass li jmiss u l-ħidma li qed issir. Tistampa litri li dawk it-tesserati li huma eligibbli biex jivvotaw, dejna wkoll il-proċess biex nistampaw affarijiet relatati mal-elezzjoni bħal tags tal-assistenti kummissjonari ta' kull min hu involut fil-karigi rispettivi tiegħu. Dejna wkoll narmaw li 17 il-każin Malta u hemm ieħor Għawdex li fihom se tinżamm l-elezzjoni. Għal din il-kontestazzjoni esprimew l-interess tagħhom il-kap attwali Adrian Delija u l-avukat Bernard Grech u ma kellhom laqat fit-tul mal-Kummissjoni Kandidati fejn kienu intervistati skont kif jitlob l-istatut tal-partit. Żewġ persuni kienu l-opinjoni tiegħi ngħidu li għamu għall-okkażjoni għaliex żammew il-dekor, fil-mod titkellmu, resqu l-viżjoni tagħhom, kritikaw il-gvern fejn kien hemm bżonn jiġi kritikat. Irrid ngħid li hija proċess li uriet il-maturità tal-Partit Nazzjonalista anki fejn kien hemm opinjonijiet diverġenti. Anki meta kien hemm opinjoni diverġenti ma' deċiżjonijiet li ħadet il-Kummissjoni Elettorali. Il-votazzjoni kmieni se tkun mifruxa fuq 5 ijiem bejn il-25 ta' Settembru u 2 ta' Ottubru. Jiena nispera li nżommu dan l-atmosfera, nispera li nżommu dan il-livell ta' diskussjoni, ta' dialogu anki fejn hemm differenzi. Naturalment huwa fatt li t-tesserati qegħdin jiġu mitluba biex jiddeċiedu. Qegħdin jiġu mitluba jiddeċiedu bejn żewġ kandidati li joffrow lilhom infushom għal din il-kariga. Jiena nippretendi li jkun hemm aktar diskussjoni, nippretendi li jkun hemm aktar parteċipazzjoni fil-xandiri li jorganizzaw il-ħaddiema tal-midja. Il-Kommissjoni Elettorali qalet li l-informazzjoni dettaljata dwar il-postijiet u l-ħinijiet tal-votazzjoni se jingħataw aktar tard. Barra minn hekk il-perjodu għat-tiġdid tat-tesser jagħlaq l-4 23 ta' Settembru fl-10 ta' filgħodu.